Bernard Gregg kellu raġun meta fil-Parlament waqqa kompletament l-argumenti li ġab il-Prim Ministru dwar il-U-turn li għamel fuq id-difiża Ewropea meta qabela f'Malta tkellem mod u fi Brussell ivvota l-oppost. Hekk iddikjara l-editur tat-Times fil-ħarġa ta' tlieta meta stqar li l-Prim Ministru qed jipprova jdaħħal feles dwar in-newtralità, iżda fil-verità kull mu qed jagħmel hu li litteralment joħloq konflitt fejn hemm paċi biex fil-Kunsill Ewropew xorta spiċċa baxxa rasu u vvota favur aktar investiment fid-difiża Ewropea. Illum il-Prim Ministru u għamel sew. Qabel illi l-Unjoni Ewropea għandu jkun hemm investiment fid-difiża ifisser, Sur President, illi qiegħed jaqbel magħna fuq il-pożizzjoni li ilu 3 ġimgħat jattakkana, jirredikolana u jajjarna populisti. Li kieku mhux traġika tkun komika, Prim Ministru. It-Times saħansitra tistqarri li din ma kienitx biss ipokrizija ta' Robert Abela iżda qar minn hekk din hija logħba perikoluża għal pajjiż min-naħa tal-Prim Ministru li qed jiżra mill-ġdid ideoloġija euroxettika. L-editur jispjega għaliex din hija strateġija insensittiva u ta' periklu, speċjalment meta wieħed jiftakar fir-reputazzjoni li bniet Malta f'dawn l-aħħar 20 sena kemm ilha membru fl-Unjoni Ewropea. Jispjega wkoll kif l-attakk ta' Abela fuq Roberta Mezzola mhuwiex sempliċi attakk fuq kandidat tal-partit rivali, iżda fuq il-President tal-Parlament Ewropew u allura effettivament il-Prim Ministru spiċċa fetaħ gwerra kontra l-Parlament Ewropew innifsu, inkluż is-Soċjalisti li tagħhom il-Labour huwa membru. L-editorjal tat-Times jagħlaq billi jiddeskrivi dawn il-manuvri partiġjani ta' Robert Abela bħala nonsens, retorika stupida.